Jiena m'iniex favur id-divorzju. Meta għamiltu l-programmi li ma stidintunix, sorry ta'. Le, ċempilx biex tiġi inti. Mela ma ċempilx. U intom mhux hekk hemm Kien hemm kontra d-divorzju meta minna l-programm. Allura inti biss. Ma jien biss bqajt barra sieħbi. Jew. Hemm opinjoni bħal tiegħek taw. Ġieli mhux għax ridna niskludu l-opinjoni tiegħek. U min jaf x'għamilt? Min jaf x'għamilt? Forsi għażilt l-opinjonijiet inti li kien jaqbel lilek. Pereżempju lili ma żiltunix għax kont taf li ħad konfronta dawn l-affarijiet. Forsi bżajt minni? Sorry, forsi bżajt minni? Kien hemm nofs is-sala iktar minn nofs is-sala kontra dak kien hemm nofs il-panel kontra. Kien hemm qassisin. Imma jista' jkun li forsi bżajt minn persuna inti li għadna ma qatt maltqajna. Pereżempju naf li qed naħossok qed titfixkel titkellem miegħi. Le, m'iniex qed nitfixkel ta' ħabib. Meta trid niltaqgħu, ġifieri hija xaraba, ma naqbilx miegħek nibqa' ngħidlek imma inti dritt li titkellem hu. Illum qed titkellem. Ġifieri mhix qed ngħid xejn ġdid. Illum qed titkellem sew imma fuq it-television meta ma ssibx xi ħadd li jkonfrontak, ma nafx kif narak taqbad rasek tiġri bik. Tifhem, jiġifieri. Tiġri bik għax ngħid favur id-divorzju, kemm hawn nies jitkellmu favur id-divorzju. Iva, mhux kollha għandhom kull dritt. U daw għaddej minn xi mhux tkompli issaħħaħ daw l-affarijiet, qed ngħidlek alla ħares kellek tmexxi Malta inti, jew għandek fejn se tasal. Mela jien irid immexxi Malta, x'affarijiet daw. Ma forsi għalhekk qed tidher biex mbagħad tiġġib il-voti u affarijiet hekk. Mhux hekk mela, mhux hekk mela. Għax dak tip ta' nies bħalek pereżempju u hekk. Tifhem l-ewwel toħorġu tidru, tgħidu ħafna ċuċati, mbagħad nitfgħu l-elezzjoni u jkunu jafu n-nies, qed tifhem. Għana jekk qed ngħid iċ-ċuċati mhux se jivvutaw li tajnu, jiġu tista' serraħ moħħok. Ma tistax tajt ħej. Ma tistax tajt. Tifhem. Meta ħaniġi jien u nkellmek ras imbras. Meta trid, meta trid. Issa ċempel mhux fuq il-mobile tiegħi, ċempel l-uffiċċju, nagħmlu lek appuntament u niltaqgħu. U jkun hemm inti xut, mhux ma tiġix għall-programm ta'? Ġifieri ma niġix għall-programm, xi programm hu? Mhux il-programm li ħad tagħmlu qed tajt, mela titnellaħ bin-nies ukoll issa. L qed tiġi toqgħod li hija l-programm u nitkellmu, issa tiġi qastaf programmu u ħajja programmu. Tiġi niltaqgħu. Ewwa, niltaqgħu. Meta jkollna programm fuq dawn ix-xhur. Meta mbagħad? Ewwa, Sur Norman. Meta jkollna ċans mbagħad sentejt li toħra jitħol id-divorzju vera. Ma naħna niddiskutu d-divorzju kull ġimgħa jew minn nisimgħek. X'affarijiet daw x'kien li jħolli semmejtli? Ewwa, fuq il-gejs mbagħad. Tajba di. Mela titaqbad u tivvinta l-affarijiet li taħseb xejn mhux xejn għalik. Mi għallek li xejn mhux xejn ħabbib. Inti jekk titkellem fuq it-television, inti qas taħseb naqra qabel ma tmur? Dak inti qed tajlu, imma. Le, qas tkun taf se taqbad tajt waqt li saqsik. Mhux hekk mela, mhux hekk mela. Le, jiġik f'moħħok taqbad u tajdu. Imma li tetta ma taqbilx mi, imma li tgħid li mhux nafx jien ngħid għandek naħseb għandek il-badlem. Ismani, dejjem għal ġid tiegħek sewwa. Mani, ħanajdlek ċemplinna niltaqa' għax ħanajdlek x'inha vera naqax nagħmel bad moment ħażin. Anka jien għandi x'nagħmel u qed ħanipprova il dar raġel. Fuq il-mobile ma rridx jaħasra inna xi 5 minuti. Ċempel l-uffiċċju niltaqgħu u nitkellmu ta'. Ejja, ma meta se jsir dal-programm? Liema programm ħannini. Fuq id-divorzju. Jien irid inkellmek lilek biex niftaħlek għajnejk. Sa noqgħod nagħmlu d-divorzju kull nhar ta' ġimgħa. Ma xi 3 snin oħra dal-programm allura. Ma xi darba tqum dik li xju terġa'. Xi darba. Ismani, ħansaqsik xi ħaġa personali. Jekk tista' tweġibni, jekk ma tistax tweġibni, tweġibnix, orajn? Skont kienu personali, għedli. Le, mhux daqshekk personali. Però meta tagħmel il-programm. Niltaqgħu nitkellmu ġifieri. Le, għandek raġun għax qiegħed fuq il-mobile. Ma tistax tgħid. Ifhimni di privatament, ġifier ħadd mod jismana. Tifhem. Ma nibqax tgħid li qed ngħid iċ-ċuċati. Mhux hekk, le, anzi ħadd irranġa ħafna wara dit-telefonata inti. Ma se tibda tifhem ftit ir-realtà li qed ngħixu fiha, ħabib. Mhux hekk, ismani. Wara dit-telefonata jista' jkun li tibdel anke parti minn ħajtek inti. Qed tifhem inkun għamiltlek daqshekk ġid illi tinbidel, ma nafx jalla tinbidel. Ismani, għaxin kalla nridu naqaw fil-resijiet u mux sowa, għaxina bnidem. Sorry, naf, imma din hu da bġit, tifhem, taw Malta u xaħat li jrid li l-ġit li ma naqax iktar għacċajt, tifhem. Ismani, meta inti tagħmel dal-programm fil-ħodu u tibda tgħid daw l-affarijiet u tħoss li qed tgħid iċ-ċuċati għax ninduna minn wiċċek jien li qed tgħid iċ-ċuċati.
Din, bejnietna, ħadd ma jismana, jiena u inti biss qegħdin. Meta tmur id-dar, taraħ dal-imbierek recording taċ-ċuċċati li tkun qed tgħid. Jew xejn mhux xejn isek meċċej u taqbatu minn għalik li daħħalt l-affarijiet f'moħħ in-nies u minn għalik xi hero u xettom u mbagħad ma toqgħodx tagħti każ xett. Tagħmelhom dawn l-affarijiet jew le? Ma ammenti di, sorry, għax jidħol. Performance tiegħek? Ma jien imur hemmhekk bħala performer, jew ma qed iċċirku x'affarijiet daw. Mela daw affarijiet, toqgħodx affarijiet taż-żuffiet. Tifhem, daw affarijiet li qed tolqot ħafna nies, mod speċjali lili. Taf li għadek ma konfrontajni fuq argument wieħed. Mela mhux qed ngħidlek sabiħ. Ismani. Mhux ħanaqblu fuq. Qed taħlili ħafna ħin. Ħankompli naħdem ħabib, għax jien ikollha ħafna x'nagħmel. Ismani, taqtax. Importanti li ma taqtax, so għax imbagħad hemmhekk vera tkun qed taqa' għar redikolu. All right. Ja, mhux għadu waqgħa redikolu, ejja. All right, għax imbagħad da mhux qed ngħid xejn personali. Qed tifhem. Ħanħu paċenzja bik, ħejdli. Qed tifhem jiena wkoll qed nħu paċenzja bik. Għax jiena kif inqum filgħodu ikolli qed noqgħod nisma' xi ħaġa sabiħa u noqgħod niffaċċja l-wiċċek, sorry, tal-espressjoni. All right, noqgħod nisma' ċuċati. Hemm stazzjonijiet oħra, għandek remote control, għandek ħafna alternattiv. Tista' tmur timxi mixja filgħodu bil-kelb. Nista' nagħmilha wkoll. Tista' tmur tisma' quddiesek kien daqshekk tal-knisja. Tista' tagħmel ħafna affarijiet filgħodu, tista' toqgħod tagħmel it-te, dak xa fejn ixel it-televiżjon toqgħod tara lili, jekk indejjek daqshekk, ma insomma. Ismani. Forsi nħu kompromess jiena u inti. Ħanejlek x'tagħmel. Hemm programm bħalissa. Hemm programm. All right. Naqtalek ħabib ta' tuħux għalik. Le, smani, wejja. L-aħħar ftit. L-essa kellna l-konverzazzjoni nara ċuċata tilqatajek, jien ta' ħbieb qed ngħidlek. Taf li lek warta fuq it-telefon. Ma importax, jiena basta nagħmel il-ġid. Kollox, mhux hekk. Qed tifhem, għal-ġid tal-ak li jkun. Għax jiena nħoss li għandi post il-ġenna bi għadi. Napprezzaħ l-ħsieb tiegħek ta'. Thank you. Ismani, forsi tieħu xi ħaġa u titgħallem aktar. Sewwa, qabel ma tmur quddiem in-nies u tibda tgħid l-affarijiet li jaħseb moħħok. Hemm programm fuq it-television. Segwih isma' minni. Ara x'inhu ma jgħidu fih. Għandek ħafna ċans x'titgħallem. All right, segwih dal-programm. Okay. Taf li ma programm qed ngħidlek. Ismani, mela qara dal-programm. Ħantik li ismani. Niltaqgħu ta' xi darba ta' ma vera. Niltaqgħu, le nixtieq niltaqa' miegħek. Niltaqgħu, meta trid niltaqgħu. Imma ħasseg wieħed dal-programm biex titgħallem minn fuqu. Il-programm jismu X'ismu l-programm? Il-programm jismu Paprati. Ara, għax bħalissa qiegħed fuq. Qiegħed fuq Paprati sieħbi, Ġeffri. Ejja Ġeffri. Għalejt li kwarta Ġeffri Proset, Norman. Kif għaxċar ta' Ġeffri għaw ixtakert. Ismani, ħalli nkun qed kollox. Il-verità toġobni ħafna li titkellem fil-ħodu. Awguri għal-Paprati. Nirringrazzjak ħafna. Grazzi tal-li kont waħed mill-mistitna tiegħi. Thanks Norman, grazzi. Thank you. Ciao. Dak kien Norman Vella. Daħħaq niftida xaqqazet nara. Bidmu. Kieku Norman Vella twilet mara. Kien jibqa' jaħsebha l-istess. Jew kien jaħsebha differenti. Però nixtieq nara kieku Norman Vella kien mara naraw flimkien. Kieku Norman Vella kien f'sura ta' mara. Naraw. Tixraqlek ta' vera, li kieku kont mara kont ħawwa terba' tirġiel ħanajlek. Għax pupa.